L-immigrazzjoni baqgħet tiddomina fil-laqgħat bilaterali li kellu fit-tieni u fl-aħħar jum ta' żjara statali storika li għamel il-President tal-Iżvizzera f'Malta. F'laqgħa kmieni s-Sibt filgħodu f'Kastilja, il-President Svizzeru Johann Schneider Amman u l-Prim-Ministru Malti Joseph Muscat tkellmu fit-tul dwar din il-kwistjoni. L-Iżvizzera tinsab fi stadju li tiddeċiedi tirratifikax referendum kontroversjali li ġie approvat maġġoranza minima sabiex jikkontrolla l-moviment ħieles taċ-ċittadini Ewropej f'pajjiżha. Kemm il-darba d-deċiżjoni li ħall-poplu Svizzeru sentejn ilu tidħol fis-seħħ, il-pajjiż ikun qed jipperikola ftehim bilaterali li l-Iżvizzera għandha dwar l-aċċess mingħajr restrizzjonijiet għas-suq Ewropew. Fid-dawl ta' dan ix-xenarju u l-fatt li fix-xhur li ġejjin Malta se jkollha f'idejha l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, il-Prim Ministru Muscat qal li se jagħti attenzjoni partikolari lil din il-kwistjoni. L-Iżvizzera tinsab fi ġlieda kontra l-ħin biex tressaq proposti aħjar minn dawk imresqa qabel. Fost l-oħrajn qed tgħid li għandhom jiġu kontrollati n-numri ta' migranti li jidħlu fl-Iżvizzera, kemm il-darba l-pajjiż u l-Unjoni Ewropea jaqblu bejniethom li l-qgħad f'ċertu setturi mfittxija mill-immigranti u fermola mill-medja. F'dan il-kuntest il-Prim Ministru Muscat irrikonoxxa l-isforzi tal-Iżvizzera li mxiet pass il quddiem u lesta biex isib soluzzjoni adekwata għall-immigrazzjoni li qed tolqotha direttament għaliex għalkemm mhix stat membru hija tinsab fiż-żona Schengen. Joseph Muscat tenna tħassib tiegħu għal ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea u kif in-negozjar mal-Iżvizzera dwar il-moviment taċ-ċittadini Ewropej se jolqod b'mod dirett dak li se jiġi miftiem ukoll mar-Renju Unit wara r-referendum tal-Brexit. Malta qed tara l-vot tal-poplu Brittaniku bħala definizzjoni ġdida tal-moviment ħieles li qed isib l-eruq ġodda fost l-istati membri, saħaq Muscat. Intant iż-żewġ mexxejja wrew l-interess tagħhom biex iż-żewġ pajjiżi jsaħħu relazzjonijiet tagħhom f'diversi oqsma. Fost l-oħrajn semmew il-qasam tar-riċerka u kif titkattar il-kompetittività f'suq iżjed wiesa'.